72 uffiċjal u ex-uffiċjal tal-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi ingħataw midalja għas-servizz twil u effiċjenti tagħhom. 44 minnhom ħadu midalja ta' 18-il sena servizz, 51 minnhom ħadu wkoll klasb tal-25 sena servizz u 6 ħadu klasb ta' 30 sena servizz. Ir-rikonoxximent ġie ppreżentat mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Christopher Sigersma fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Il-Ministru Camilleri qal il-karriera fl-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi mhijiex xogħol kwalunkwe, iżda vokazzjoni. Sostna li l-irwol tagħhom mhuwiex biss ta' sigurtà iżda wkoll li jikkontribwixxu biex dawk li jkunu l-ħabs joħorġu riformati. Ringrazzjajthom tax-xogħol tagħhom. Iżda aktar minn hekk tlabt il dawk li għadhom fis-servizz sabiex huma jmexxu u anke jagħtu eżempju tajjeb il dawk il-ħaddiema li għadhom jissieħbu fl-Aġenzija llum. Tlabthom sabiex l-esperjenzi, speċjalment dawk pożittivi tagħhom, jgħadduhom il daw il-ħaddiema l-ġodda sabiex inkomplu nġibu bidla pożittiva, bbażata mhux biss fuq id-disciplina, iżda wkoll riabilitazzjoni vera. Il-Kap Eżekuttiv Christopher Sigersma qal li l-ħabsijiet mhumiex sempliċement faċilitajiet biex jilqgħu fihom lil min ikun wettaq rejat, iżda opportunità biex jiġu riformati u rihabilitati biex isiru membri aħjar tas-soċjetà. U tassew ta' aspirazzjoni kemm għalija u kemm għal sħabi u l-kollegi tiegħi li jaħdmu ġewwa l-ħabs li naraw il-ħajja dedikata li kellhom ġewwa l-ħabs u nippruvaw nimxu fuq il-passi tagħhom biex kemm jista' jkun nagħtu s-servizz tagħna biex il-persuni ġewwa l-ħabs ikollhom il-riabilitazzjoni biex tassew ikunu persuni riabilitati fis-soċjetà.